għaddu għal-issa issa għal ftit mużika naqra differenti għax waħda mill-mistednin speċjali l-lum u koll hija il-kantanta Lyndsay Paċ u issa tibda dan il-programm l-lum billi tkanta ma' Annalise Kassar u Ramona Zammit Formosa fuq il-piano. Ftit mużika oħra minn Ramona u Lyndsay Paċ. Believer.
grazie, grazie, Anna, grazie, Ramona, u grazie, Lyndsay, u koll. Sanaddu għal ftit muzika oħra minnant Ramona u Lyndsay. Nofsinhar tajjeb u grazzi li qegħdin magħna. Smajtu ħafna mużika llum u għandna mistiedna speċjali li għandi l-pjaċir li qiegħda magħna llum. Naħseb ħadtu gost ħafna tippreparaw. U għal min ma jafix, naħseb ħafna minnkom il-biċċa kbira tafuha Lyndsay Patch. Grazzi tal-istedina l-ewwel Ned, vera ħadd pjaċir. Grazzi, u veru ħadd gost nisimgħek kanta live ukoll u l-vuċijiet magħna. Għalis veru qablu u koll. Aha. U biltu fl-imkien bħala trio u koll. Għandek avveniment il-Poland u il-Polonia ġej. Xiex tagħmel? Ja fil-fatt intażil tal-Karpatja Festival isir darba fis-sena u intażil tal-edizzjoni li jmiss. Kien hemm madwar 600 applikant u ġejt magħżula mal 15-il finalist pratikament. Brava. Thank you. Allora kif ġew kif intażel? Lo ħadd nirringrazzja l-Martin da Gabriele, dejjem hemmen fija from day one u fit-talenti tiegħi. Kellimni fuq dan il-festival u qal li kinkunx interessata, bagħatna l-application. U to my surprise ġifieri issa f'Mejju, proprja f'Mejju tila hemmhekk. Dan huwa European Festival, ġifieri hemm pratikament kantanti minn pajjiżi differenti u jiena nħossni onorata li ħankun qegħda nirrappreżenta lil Malta. Ġifieri inti l-unika persuna minn Malta. Ekku. U dal-festival se nkunu nistgħu naraw fuq it-televizzjoni. Ħajkun broadcasted fuq istazzjon tagħhom, ġifieri u ħajkun hemm ukoll ġifieri jkun il-performance tkun available online. Tista' ngħid ġifieri jiena fuq is-social
networks kemm jista' jkun. Għalmin jrid jisegwik jista' jiġi nafli attiva ħafna fuq is-social networks inti. Min jixtieq jifiċċek forsi mhuwiex m'għamilkx like fuq il-page, nistgħu naqsmu il-paġna tiegħek. Lyndsay qiegħda fuq il-Facebook, social media networks kollha, għandi l-website uffiċjali lindsaypage.com. Hemmhekk dak li jkun jista' jsegwi x'qed jiġri fil-karriera tiegħi. U anka ċertu updates sa xenu jiġri u affarijiet pratikament. U wkoll għandek il-YouTube channel tiegħek. YouTube ukoll, YouTube. Jiġifi anki naħseb dan din il-kompetizzjoni sa tkun tista' tagħha YouTube. L-esperjenza tiegħi ħa naqsamha żgur, ġifieri, very looking forward. Apparti minn hekk sankanta s-song oriġinali tiegħi jiġi ppreżenta Butterfly ta' Every Night hija l-aħħar single mir-release tal-EP. Ġifieri iktar u iktar eċitata ħan kunu ma' orkestra live. Ħafna live music. U kemm tilajn nies minn Malta? Mela, minn Malta ħajkun hemm il-familja tiegħi żgur l-ewwel qabel kollox. Tqajt mal-ġenituri tiegħek huma ħelwin. Taf x'tgħidli wkoll, ma tantx kellimtom għax konna diġà bdejn għall-programm, imma naħseb jagħtuk ħafna support. Ħafna appoġġ. Dejjem miegħi u nirringrazzjahom ħafna. U kemm ħaġa sabiħa jistennewha barra fejtilhom jidħlu hawnhekk. Imma qalu li dejjem jistennew barra. U ħaġa sabiħa ma tistax tagħmlhom. Kemm intom aħwa, Lyndsay? Għandi oħti kbar nsellmilha wkoll, oħti miż-żewġa bit-tfal, mhux s-saċ fl-istess linja, ma tagħtini ħafna support. Allura l-Polonja ġejjin il-mamma l-papa tiegħek u min iktar? Ġejjin xi ħbib tiegħi wkoll. Il-boyfriend ma jistax, ħabba xogħol u commitment soħra, ma vera jtieni support kit u koll nsellimlu minn hawnhekk. U ovvjament Martin de Gabriele li huwa organizzatur ta' ħafna festivals lokali u għemu involut u kol festivals ta' barba Malta. Ġifi very exciting, u sant naħseb, nisper li sta' tamlu holiday fl-istess ħin. Ekku, niprofa u kolna naqra ċans nqasmu il-ħin biex nqawdu u kol. Imma ovvijament jimmin ħati għaj ħanati l-aħjar performance kif dejjem nagħmel, qed naħdmu ħafna bħalissa u kol. U ħajkun festival maqsam fjumejn, għaliex propri hemm ġurnata rehearsals, u mbagħad isir il-festival, u mbagħad hemm gala najt ukoll, ġifieri vera looking forward għal dan il-festival. Jamkom ħafna. U min jerbaħ x'jiġri? Min jerbaħ hemm pratikament ħajkun bħala investiment fuq CD u concert tour ukoll, ġifieri. U veru nixtieqlek. Hemm recording contract involut, ġifieri issa naraw. Aħna jiena minn naħa tiegħi jinħu kollox bħall-esperjenza u l nkun tajt l-aqwa performance. Rispett għalih u grazzi ħafna Stefan li ġejt hawnhekk illum. X'etna rażjed? Dan huwa proprju jiena bdejt mill-festivals lokali u dan naħseb huwa l-highlight ta' fejn bdejt il-karriera tiegħi kien il-Basic Start to Be Talent Contest u kont erbaħtu dan, erbaħt l-overall prize, kelli ħafna prizes bih fosthom Cruise u affarijiet. Imma parti minn hekk naħseb hemmhekk bdejt, hemmhekk naħseb kelli xi 15 xi ħaġa hekk. Naħseb, ma bdejt żgħira żgħira nkanta għax dejjem mistejja, ma minn hawnhekk naħseb bdiet il-karriera tiegħi u kelli ħafna exposure u bdew jiġu l-opportunitajiet. Dima ninsiha qatt. Hawnhekk kont da workshop għal The Ultimate Artist, naħseb xi tliet snin ilu dan ġewwa Londra. U hemmhekk proprjament fl-aħħar intellgħu showcase fejn kien hemm il-kantanti kollha u vera kienet esperjenza tal-ġen u ġibri klarċi darbtejn. Imma taħdem inti ħafna bħala kantanta fuq il-karriera tiegħek. Taħdem ħafna. Tifoka ħafna fuq il-karriera tiegħek. U il-ġenituri tiegħek minn dejjem tawk dan l-appoġġ. Ara fil-bidu eżempju il-mammi konna jidilha kemm nixtieq inkanta kienet tajli tivvintax. Imma mbagħad sakemm isom raw it-talenti tiegħek. U bdejt imur tajjeb anke fil-festival u affarijiet hekk. U mbagħad illum mhux tal-li jissapporti hawnhi ma naħseb jadurawni. Veru ħelwin. Dan da fil-Malta Eurovision Song Contest. Sewa.
2015, din ukoll kienet esperjenza pożittiva ħafna lija fejn naħseb kisbt ċertu popolarità wkoll. Naħseb dejjem iżid il-popolarità meta tipparteċipa. Dejjem niftaq battajt kienet f'moħħi biex nuħu sehem u rna xilna sal-finali u naħseb. Terġa' tipprova taħseb għall-irrevju. Iva lix le, jiena nitħajjar ħafna u issa kelli l-esperjenza tal-X Factor ukoll mat-top 10 mal-group. For the X Factor, għax issa tista' titkellem fuqha minn nażmin. Veru, veru. Għax kontu teams hemmhekk. Fil-fatt hawnhekk qiegħda l-waqt l-ewwel audition hawnhekk. Looking back kien hemm ħafna fażijiet u kienet esperjenza tal-genotype. Smajt ħafna fuq l-X Factor mingħand George Aquilina li huwa production manager tagħna hawnhekk. Għax kien parti mit-tim hawnhekk. U allura x'tagħmel fil-passatemp li jak tkanta? Eżatt, inkanta u dejjem inkanta, għandi l-full-time job ukoll. U skur, m'intix. Insellmilhom tax-xogħol għax veri jirrispettawni utuni wkoll ħafna support f'din il-karriera. Però issa ġej is-sajf ukoll nibdew naħsbu fuq ħafna gigs u avvenimenti. Ġifieri prattikament irġejt ħalt l-istudio wkoll nista' ngħid għaliex qed nagħmel fuq song ġodda. Xi ħaġa li nħobb nagħmel ħafna, sew bħala songwriting u anke bħala recording u nħobb ninvolvi ħafna ruħi bħala artista. Ġifieri ħadd istennew. Liema parti jogħġbok iżgħid li tikteb il-songs jew kellha li. Jiena l-iktar inħobb nesprimi ruħi. Fejn nikteb il-lirika l-melodija, pratikament. Mbagħad nitlu l-istudio biex noħolqu l-mużika u l-arranġament, ġifieri, kollox jogħġbok. Parti li toġbok.